Mela, mela, illum għanna maħna l-Fredi Portelli għawnek u l-Fredi xtaqt namillu intervista. Nsaqsi ftit mistoqsijiet li dejjem kelli kurzi ta' dwarhom. L-ewwel waħda Fredi hija x'kont għedt u x'kont ħsibt l-ewwel darba li rajt lill-mara tiegħek, il-mara li għandek. Fredi, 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 meta għanna nafu li inti kellek ħabib kbir tiegħek u dan il-ħabib miet u tela. Xi tittajdlu? Issa jinsej il-bord, se jkolli mur jiena bil-mod. Aħna nafu illi darba Fredi Portelli kellu tfajla u telqitu. U x'kont se tgħidilha Fred? Ma rridetniex. Ma rridetx. X'kont tgħidilha għajdilna x'kont tgħidilha? U wieħed omma omma. Fred, Fred. Kontent se jkun dan diski. Fred, kien hemm mara li Fredi kien jaf, u din il-mara kienet miskina ffissata u ħafna li mhux qed niċċajta fuqha u anke raġel illi jkunu qed jaħsbu li kulħadd qed jgħid fuqhom, kulħadd qed jgħid kontrihom. U inti kont ktibt xi ħaġa, rid tgħidilha xi ħaġa għal din il-mara. Meta kienet tikbil iktar. Naħseb din id-diska l-inqas waħda li tindaq tiegħi mill-242 li ħriġtin. U jkantawha xorta jbelħuni jiena. Jekk toħorġu diski bil-Malti jibqgħu jistgħu ma jmutux jinħriġt ħafna bil-Ingliż imma l-Malti jibqgħu jistgħu. Fred, fil-fatt għandna persuna hawnhekk jisimha Dylan. Ma jafx Dylan li se nsemmi, għax Dylan li lum għandu l-birthday. U x'tagħtek tgħidlu xi ħaġa Fred li Dylan. Happy birthday. Thank you.
شو قطبي داك لي قلبك تشتي كم بي يا ما تريجتا اد نباتك شو قط ملا زمدان البوكيت والميموري اللي فيه Fred, malajna xa dija l-intervista. Fred, l-iktar diska li baqgħet tindaq f'Malta u fid-dinja fuq ir-radios fid-dinja kollha. Ejju, vero. Għajdilna li mi, Fred, għajdilna li mi. Poplu Malti. Li din id-diska Viva Malta għamlu għallu nuku diska li qabżet il-beħ ta' miljon kopja sentejni li ġifieri għadha qabżet għamlu. Nirringrazzjakom minn qalbi u veru nibqa' ingrat lejkom jien għax. U bil-Malti u tindaq mad-dinja kollha xi ħaġa speċjali għalija. Nirringrazzjakom. L-aħħar domanda għalik ħanalqu din l-intervista interessanti. Jiena naf illi inti kien hemm diska illi ktibt Inti f'żewġ minuti. Illum irridak tiżvera li mi din id-dinja. Imma ħa ngħidlek għax x'iex ktibta f'ġiex minuti. Għax dak iż-żmien konna noħorġu single kien ikun fija A u B side. U kont se noħroġ diska li għadha tinstam għallum hija ma' merob li jisimha ma kellekx tur dik tal-qabar kulħadd jitlob ili. U biex neħles jiena rid nikteb B side u l-B-side ma tantx kienet importanti u ktibta malajr hekk. F'żewġ minuti. X'iex minuti kollox naħseb, anke fiva Malta. Ħanisimgħuha. Mulħallini u il-talem għaddejja